F'dak iż-żmien, fis-sena 15 tal-ħakma ta' Tiberju Ċesari, meta Ponzju Pilatu kien gvernatur tal-Ludija, Erodi tetrarka tal-Galilija, ħuħ Filippu tetrarka tal-artijiet tal-Uturija u Trakonija, u Lizanja tetrarka ta' Abileni, fi żmien meta l-uffiċċju ta' Assisi l-Kbir kien f'idejn Anna u Kajfa, il-kelma tal-mulej ġiet fuq Ġwanni bin Zakkarija fid-deżert. U ġie fl-inħawi kollha ta' madwar il-Ġordan, ixandar mawdija tandima għal maħfra ta' dnubiet, kif hemm imnissel fil-ktieb tal-profizziji ta' Iżajija. Leħen ta' wieħed jgħajjad fid-deżert, ħejju triq tal-mulej, wittu il-modijiet tiegħu. Kull wiet jintela, kull muntanja u għolja titbaxxa, il-modijiet mawġa jiddrittaw u t-triqat imħarbta jitwittew u l-bnedmin kollha jaraw is-salvazzjoni ta' Alla. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Minnu Ġwanni l-Battista u x'inhu s-sinifikat tal-messaġġ tiegħu għall-ħajja tagħna? San Luqa fl-Evanġelju tiegħu jispjegalna f'liema żmien Ġwanni kien mibgħut fid-dinja. Il-mexxejja tad-dinja jintfew ħdejn dan id-dawl li kien se jitfaċċa fuq l-art, b'referenza għal dan l-iben ta' saċerdot li l-missjoni tiegħu kienet biex iħejji triq għal re li hu fuq kull re ieħor. Ġwanni kien il-passaġġ li jaqqat it-Testament il-qadim mal-ġdid fl-istorja tal-mod kif Alla mexa mal-poplu tiegħu. Ġwanni kien profeta, kelliem għal Alla. Il-kelma tal-mulej ġiet fuq Ġwanni fid-deżert. Ġwanni kien il-qaddej tal-kelma, il-kelma ta' Alla li saret laħam, jiġifieri saret bniedem bħalna, għalina u għas-salvazzjoni tagħna. Għaliex kien fid-deżert? Ġwanni kien imsejjaħ minn età żgħira biex jiddedika lilu nnifsu għat-talb u għall-kelma ta' Alla. Alla għalmu fis-solitudni tad-deżert u preparah għall-ministeru u għall-ġid spiritwali li għad jagħmel ma' ħafna. U huwa l-aħħar profeta tat-Testament il-qadim li juri u jħejji triq għall-Messija. Ġwanni huwa wkoll l-ewwel xut u l-ewwel martri tat-Testament il-ġdid. Meta re ikun se jivvjaġġa lejn pajjiż imbiet, jibgħat qablu messaġġier biex jippreparalu t-triq. Ġwanni u l-messaġġier tar-re messjaniku li jiġi biex iwassal is-saltna vera, eterna u qaddisa tiegħu u ta' Alla missieru. Iżajija minn ħafna żmien qabel ipprofetizza li kellu jkun hemm prekursur qabel il-miġja tal-Messija fid-dinja. Ġwanni bla dubju ħadin it-tħabbira f'qalbu filwaqt li fittex fl-Iskrittura u rrifletta dwar il-kelma tal-mulej meta kien jitlob fil-kwiet tad-deżert. Kif għandu wieħed jipprepara għall-miġja tar-re u għas-saltna qaddisa tiegħu? Billi jikkonverti, billi jżomm il-bogħod qalbu u moħħu mid-dnub u mir-ribelljoni biex jafda
u jissottometti ruħu b'rieda ħielsa għal kelma ta' Alla, dik fl-Iskrittura u għat-talim tal-Maġisteru tal-Knisja li hu waqqaf biex twassal saltnatu fid-dinja. L-Evanġelju ta' San Luqa jenfasizza li s-sejħa universali tal-Vanġelu hi għal kulħadd mingħajr distinzjoni. U jikkwota mill-profeta Iżajija li il-bnedmin kollha jaraw is-salvazzjoni ta' Alla. Ġwanni kien fil-bieb ta' żmien il-ġdid ta' grazzja u ta' salvazzjoni. U ra mill-bogħod dak li Ġesu il-Messija kien se jwettaq permezz tal-mewt u l-qawmien tiegħu, il-maħfra ta' dnubietna u l-ħajja eterna għal dawk kollha li qed jemmnu f'ismu. U int tersaq lejn is-saċerdot, rappreżentant ta' Kristu, fis-sagrament tal-qrar biex tirċievi il-maħfra ta' dnubietek u l-grazzja li għad tgawdi tal-ħajja eterna fil-glorja fis-saltna tal-Messija. U tixed quddiem l-oħrajn il-ferħ u l-libertà tal-Evanġelju. Mulej, imlini bil-Ispirtu Qaddis tiegħek u ħeġġeġ lil qalbi bi fjammi ta' mħabba għal kelma tiegħek. Maħbuba Ommi tas-sema, int li kont l-ewwel li adurajt u qdejt b'sottomissjoni u bil-ferħ lil Ġesu, il-kelma ta' Alla inkarnata. Kun miegħi jien u ngħix l-istess kelma u nkun xhud tal-ferħ tal-Evanġelju għal dawk ta' madwari. Amen.